U issa sar il-ħin tal-quiz Hello imma llum b'differenza x'għandna żewġ tfajliet ħelwina u ħdejna li huma Ġanell u Dea li jagħmlu l-parti ta' Nadja u x'vera skużani u Kjara. Fil-ħbib ewwa illi telespettaturi tagħna tant isegwuh għax dak jiġi eżatt wara l-programm tagħna, allura jibqgħu għaddejjin l-ewwel jaraw tagħna mbagħad jaraw lilkom. Tajjeb kif intom l-ewwel nett? Tajjeb. Tajjeb qed tħassukom eċitati għall-logħba. Ħafna. Vera jew. Tafu kif tintlab din il-logħba l-quiz Hello? Mela ħanispjegalkom mela hekk għandi l-kokotina. Ċokkolata ġifieri. Issa intom għandkom il-misħun hemmhekk. Kull darba li ħaġibu mistoqsija ħażina, ħanitfalkom kuċċarina ċikkolata. Ovvjament jekk iġibu sa tnejn ħżiena ħajjiġi ċikkolata tajba. Hot chocolate ta' vera. Imma aktar kemm ħanitfalkom, ħajibda jiġi naqra u fl-aħħar tridu dduquh. Okej? Ħan ippruvaw almenu sa tnejn intukom ma ġibhomx tajbin tajjeb. Mela ħanibdew l-ewwel waħda. Ħanarawha fuq l-screens tagħna. Aħna erba' tiħbieb ikkoloriti ġazaqna għandna kaxxa qisha bħal tat-television. Min huma? Isa. Aħna erba' tiħbieb ikkoloriti. Ġazaqna għandna kaxxa qisha bħal tat-television. Ma tafuwix? Bħal tat-teleshopping. Bħal tat-television. Bħal tat-teleshopping tat-television ikun dak. Isa, min huma daw karattri? Erba' ikkoloriti. It-Teletubbies. Proset, mela ħana millek waħda ta' bdejna bl-ewwel waħda. Ejja, hemmhekk qed naraw it-Teletubbies. Sissa ifimni, mhux ħażin ġik ċikkolata. Mela, dan sitcom popolari ħafna fuq il-ħbieb. Beda fl-1994 fl-Amerika. U da probabbli intom ma lħaqtuhx sewwa, però l-isem tiegħu popolari ħafna jiġbaħ ħafna li taħbib u għedewwa. Ġordi tafa inti? Nduna. X'taħsbu? Nagħmlu ċikkolata? Taħseb Dea nagħmellek? Le għadek tittaqtaħħa? Isa, kien teleserje ta' bħal u għedewwa bl-Ingliż l-isem tiegħu u jiġbaħ ħafna lil-ħbieb. Għarej kien xi jafa wkoll. Tlaqna ċikkolata. Ċikkolata ġejja. Tini tiegħek, Dea ħana nagħmililek. All right, sissa waħda Dea. Nħawdu naqra. Ħajkolna ntuquh da wara. Mela, t-tielet waħda. Dak kienet il-risposta kienet Friends, ġieli smajtu bih Friends? Ta' Jennifer Aniston imma kien jaf wara, kien jafa din kien. Mela, aħna żewġ tiħbieb. Jien oħxon u liħor irqiq. Jekk tarana black and white. Min aħna? Isa. Ejd li Dea. Lorient Hardy. Proset, aħda lik Ġanellu, xi problema għandna. Kemm għandek ġik tajjeb isu, sissa. Ġisu l-kulur propja. Biex idduqu naqra tara kif inhu. Duqu waħda. Sissa, tajjeb, mhux ħażin sissa, mela. Jiena l-għadu tal-101 Dalmatians. Irrid il-klip biex nagħmel kowtijiet sbieħ. L-għadu tal-101 Dalmatians. Cruella. Ġanell, ħanna trabile dik qed naraw il-Cruella de Vil, hemmhekk proset Dea Ġanell naqra problema. Issa ġie iktar jisu tomma ta' ċikkolata da, kull ma jmur qed nara ħiġiet jeb jiena ta' Ġanell. Mela aktar. Aħna żewġ tiħbieb cartoons dejjem niġru wara xulxin u nagħmlu l-fares lil xulxin. Tom and Jerry. Proset, it-tnejn ġabuha tajba, proset. Tom and Jerry dik kienet ir-risposta tajba. Oħra, jiena Captain Hook, l-għadu tiegħi huwa Peter Pan. Ġanell, ħajkolli nagħmellek oħra. Kemm għandha kokotina.
Ja. Mela, ta' deja dwarrej. Mela, oħra. Aħna 5 tiħbib tefawna ġo boy band. Wieħed minna telaq u issa daqt ninfirdu kollha. One Direction. Proset, orrejt. Ħanoddi l tajba ġanelta. Proset. Mela, jiena saħħara li din tajta tuffiħa forsi Snow tibqa. White. Snow White. Snow White. Ħajkolli namlilla l-deja. Ħanamillek waħda deja. U hija tija kif laħiħu oħra. Orrejt. Tix id-duqa tara kif ġi issa. Insomma, xa jonsu xina ċikkulat oħra? Orrejt. Nifilħu ġibbu oħra ħazina mela. Mela oħra. Aħna żewġ tiħbib li spiċċajna qarajjes. Jien is-sabiħa u lilu jgħidulu ikraħ miskin, anzi bestja. Għarej kienu ġordi kollha jafu. Isa, ħanerġa' naqraħilkom ta'. Aħna żewġ tiħbib li spiċċajna qarajjes. Jien is-sabiħa u lilu jgħidulu ikraħ miskin, anzi bestja. Stephen qed jgħajnu. Beauty and the Beast. Tgħidlix l-attila? Għax ma jkunx fuq Ġanel, miskina. Ħana millek oħra Ġanel. U jina tamel il-play tal-iskola. Qed tagħmel play tal-iskola Beauty and the Beast. Imma naħseb issa kif qegħdin fuq television mhux qed jiġu b'rasek għax tkun naqra ċitata u vera. Mela, ara ġej oħra. Jiena Patrick, li l-ek ħanajda diħa taqtaħa sew. Jiena Patrick, l-akbar ħabib tiegħi huwa sponza. Aħna ngħixu ġol ilma. SpongeBob. Oh, Ġanel, ħajkolli nagħmlu l-oħra. Inti tjana ara ċans dejja. Naraħ kull-jum. Sewa, brava dejja. Oħra, oh ma. Konċentrat ġej. Ta' Ġanel, tix idduqu naqra. Le? Fl-axħar ħadduqu biss? Ok. Alright. Mela oħra. Aħna Franċiżi. Jiena uħxon jisimni Obelix. U l-ħabib tiegħi x'ismu? Obelixu? Ora li ħoret jgħajnu. Astanis. Le, nafri għaxen kom ġo ħajkolli namel wahda taf tkun wahda. Asterix, Obelix u Asterix. Ejja law dejja ħana millek wahda. Saġej tajjeb. Issa ġej tajjeb naħseb u tijak. Anzi, li ma'kom qed inkun ħanina x'kuku tafu lill-oħrajn x'nitfawlhom fit-tejjiet meta jiġu l-kbar. Da ċikkolata biss anzi, imma ġieli nitfawlhom ħafna affarijiet moqżiża wkoll. Mela, di tafuha żgur. Jiena Shrek. L-akbar żewġ tiħbib li għandi huma dawn. Fiona u... Stenna l-ħbieb ta' mhux il-mara tiegħu. Donkey. U min iktar jsajd li Ġanel. Nħalluha tiftakar il-Ġanel. Babies. U Puss. U Puss in Boots. Ġanel kontra qalbi ta' ħajkolli nerġa' nagħmillek oħra mamma mija fl-aħħar li biex tiġi biex tixorbu int kif ħad tiġi. Kif inhu mimli ċikkulata ħanajdlek. Ħlejt li bot. Kollu ħlejtu l dak ġdid ta'. Araw da siġġabitu li biċ-ċikkulata. Daw affarijiet. Ara dejja kienet nara ħani. Da ġabitu daqshekk. Ħlejtu li. Mela oħra hija. Jiena di tafa żgur Ġanel lejja. Jiena social media u għandi ħafna ħbieb. Facebook. Miskina Ġanel. Tajba. Tajba deja, hi proset. Tajba. Oh, miskina, nitħazrek issa. Issa ħanajlek se nagħmlu fl-imis, mhux tal-li da tal-li qed tgħidilha jaqgħu wkoll. Issa fl-imis, ħanagħtu ċans 5 sekondi ħalli forsi Ġanel. Tajjeb. Ma jintinx imma le? Għafet, iżdom imnierek, mux ċikkolata. Qed timmaġinak ħat iġorbu jaqgħu. Miskina. Mela, ħanċaqla lek naqra. Ta' orrajt, mela. Ara, okej, l-aħħar tnejfa, ġifieri
tnej oħra, sok biss. Jiena Ursula, u lil din rrid tinneħila l-vuċi. L-Ariel. Ejdi, Kont se ngħid. kont se tajda, alright, kienet se tajda, kienet se tajda. Dibx. Vera kont se ngħid. Għaxa rajt il-play tagħha. Rajt il-play taħħa, nċaduwila ta' id-deja, inti t-tajdli. Le. Le ma nċaduwilix? Mela konna namlu l-oħra. Ma ċedit il-lek xija di. Għarax tamel il-nervi. Ma namlu l-lek hi. Proset. Għanajdek, appetitu sider, issa naraw, tal-axħar. Di għal-għaris ma tkunx ta' Chanel, għax vera. Easy. Mela, jiena Michael u ma Evelyn ktibt l-ewwel soap opera bil-Malti. Pipo Edewa. Din jisima? Pipo Edewa. Alright, ejja, proset, tajjeb. Mela, biex nagħlqu din it-taqsim, ovvjament Dea u Janel rridu jippruvaw il-ċoklits tagħhom. Il-kokotina l-għamiltilhom. Isa Dea prova. Isa Janel. Tajba tijak? Ħazina? Oh, miskina kena tiġraba. Imma loba ħelwa kienet uħadna gost nilabu ma'kom. Grazzi ħafna Dea, grazzi ħafna Chanel u proset minn qalb tal-partijiet li tagħmlu fi Pipo Edewa, Thank you. Tajjeb fuq skript ta' Michael u Evelyn kifetna aktar kmini. Proset, mela, minn hawnhekk aħna ser immorru għall-intervista oħra interessanti għaliex it-tfal issa taħal Ormi San Bastian se jkunu qed jintervistaw lill-Arċisqof minn hawn ftit ieħor.